Illum f'dana il-program, f'dana s-sensiela tagħna miktub, ser nibdew suġġett ġdid u ser nitkellmu fuq il-liġi u l-ispirtu. Fil-fatt dana il-program qed insemmuh meta jiġi l-ispirtu tal-verità. Il-għaliex iddeċidejna l-intellaw dan il-program, il-għaliex ħafna huma tal-fehma il-għaliex il-mexxejja mqarqa tagħhom qed jagħmuhom li jekk inti timxi mal-liġi tagħha inti m'għandekx l-Ispirtu Santu fik. U ħa naraw f'dan il-programm minn diversi skritturi differenti kemm il-fatt li inti timxi mal-liġi tagħha, l-fatt li inti timxi mat-Tora iżomm il-kmandamenti tagħha, huwa prova li inti mimli bl-Ispirtu Santu. Anzi, ma tistax tkun mimli bl-Ispirtu Santu u ma timxix mal-kelma tagħha, mat-Tora, mal-liġi. Illa għaliex qed nagħduh dan. Illa għaliex ħafna jgħidu li huma mimlijin bl-Ispirtu Santu u fl-istess nifs jgħidu li llum aħna m'għadniex taħt il-liġi, m'għadniex taħt it-Tora u m'għandniex għalfejn insegwu il-liġi tagħna. Meta qed ngħid il-liġi tagħna prattikalment hemm tliet affarijiet li huma bażiċi u importanti li kull kredent irid isegwi jekk verament irid jimxi wara il-Messija. U dawn huma l-għor wieħed liż-żomm is-sibt għad-dis nafu li huwa r-raba' kmandament. Ftakar biex iż-żomm il-jum tas-sibt għad-dis huwa l-unku kmandament fejn Alla jgħidilna ftakar u aħna allura ma rridux ninsew li dan għal-jum għadu għaddis anke l-lum. It-tieni huwa li niċċelebraw il-festi tal-Mulej. Seba' festi li l-Mulej għandu, festi li kemm il-Knisja Kattolika u dik Evanġelika Protestanta warbet u minn flok jiċċelebraw festi pagani magħmulin mill-Knisja Kattolika li nafu li huma pagani. U t-tielet waħda hija li nastienu ma niklux minn laħam li huwa maħmuġ. Laħam li l-Mulej qal isma' mhuwiex ikalalikom mhux huwa maħmuġ, irridu nżommu l-bogħod minnu. Nafu illum minn xi xini għaddejja id-dinja dan il-COVID-19 virus li ħafna qed jgħidu li ġej minn xi dita partikolari, ma fuq dan qed nitkellmu u qed nippreparawkom ukoll anke programm u niddiskutu dawn l-affarijiet fis-sensiela ta' wara di xi nispiċċaw li. Allum se jrid nitkellmu fuq meta jiġi l-Ispirtu tal-verità. U allura irridu naraw l-ewwel skrittura li ser naraw illum bħalejjem, araw li jkollkom il-Bibja magħkom, araw li jkollkom l-iskrittura biex dejjem tiċċekkjaw dak li aħna qed ngħidulkom illi qiegħed miktub fil-kelma tal-Mulej. Għalhekk il-programm jismu hemm miktub, ma jismux x'qal il-Papa jew x'qal l-Isqof jew x'qal il-Pastor li hemm x'hemm miktub. Għax il-fidi tagħna fuq dan il-ktieb irridu nibnuhom, fuq dawn il-kotba, fuq il-Bibja. U allura biex niftu l-programm tagħna rridu naraw xi jgħid Ġwanni kapitlu 16 vers 13 fejn jgħidilna li xogħol l-Ispirtu Santu huwa li jwassalna għal verità. Allora xi jgħid Ġwanni? Ġwanni 16 vers 13. Meta jiġi hu l-Ispirtu tal-verità iwassalkom għal-verità kollha. X'inhi l-verità? Din hija l-mistoqsija li sta rridu nagħmlu. Jekk meta jiġi l-Ispirtu Santu se jiġi biex jurina il-verità, allura ħan rridu nkunu nafu x'inhi il-verità biex nkunu kapaċi niddixxernu dak li qed nisimgħu minn fuq il-pulpti, dak li qed nisimgħu jiġi mgħallem u wiex verament ġej minn l-Ispirtu jew inkella ġej mill-moħħ tal-bniedem. U f'dana il-programm, f'din is-sensiela ta' programm li ħan nagħmlu fuq dan is-seġġat, ser nagħtu prova illi il-verità mhix xejn għajr ħlief it-Tora, il-liġi tagħha, il-kelma tagħna li qiegħda f'dawn il-kotba. U rrid nagħmilha ċara. Naf li ħan nerġa' nirrepetiha, imma hemm bżonn nirrepetu l-affarijiet anke fl-istess programmi sabiex il-poplu jdaħħal f'moħħu. Il-kredent verament jitgħallem. Dak li qal Alla fit-Tora
ma nbidilx ma ta' tkellmu l-profeti. Dak li qal Alla fit-Testament il-ġdid ma nbidilx minn dak li hemm fit-Tora u minn dak li qalu l-profeti. Din hija kelma waħda, kelma mill-bidu sal-aħħar li hemm l-istess. Għalhekk għal jgħid fil-ktieb ta' Malakija permezz tal-profeta Malakija 3:6 fejn jgħid jiena il-mulej Alla ma nitbiddilx. Ma jinbidilx Alla jibqa' dejjem l-istess. Il-fema tiegħu. Jekk Alla ta' liġi, ta' liġi u għal din hija għal dejjem, il-liġi għal dejjem. Akkost ta' xejt il-bniedem, akkost ta' xejt u nista' d-dinja ma tgħidullu illi Kristu waqqa' liġi, Kristu ma waqqa' liġi xejn, jekk inti temmen li Kristu waqqa' liġi, allura l-mistoqsija nagħmel jekk jien. Inti verament temmen li għandek l-Ispirtu Santu fik. Għax allura l-Ispirtu li għandek fik mhux qed imexxik għal dak li hemm fil-Bibja. U dan aħna narawh f'dan il-programm. Mela qed naraw li meta Yeshua qalilna meta jiġi hu l-Ispirtu tal-verità se jmexxina fil-verità kollha. U allura qed nistgħu naraw il-verità x'inhi u se naraw il-verità x'inhi. U għal dastant meta għaniskopru x'inhi l-verità, ir-risposta fl-aħħar ta' din is-sensiela ħadkun illi jekk inti qed timxi mat-Tora, jekk inti qed timxi mal-liġi, jekk inti qed timxi mal-kelma tal-la kollha sħiħa, huwa prova ċara li inti mimli bl-Ispirtu Qaddis, bl-Ispirtu Santu. Xi ħaġa li ma nistgħux nagħmlu hija nisseparaw il-kelma tal-la, it-Tora mill-Ispirtu. Meta ħafna predikaturi u mexxejja ta' knejjes jgħidu li llum m'għadniex taħt il-liġi, ikunu qegħdin jisseparaw il-kelma tal-la mill-Ispirtu. Xi ħaġa li ma tistax tagħmilha. Ma tistax tiddevorzjhom, ma tistax tisseparhom. U din qiegħda ċara ħafna fil-ktieb ta' Eżajja, kapitlu 8, vers 20, fejn jgħidilna hekk: Għandna it-tagħlim u x-xhieda. Mimma jgħidx kliem bħal dan qisu wieħed bla dawl is-sebħ. X'jiġifieri bla dawl is-sebħ? Jiġifieri Eżajja qed jgħidilna: Għandna t-tagħlim, għandna t-Tora, għandna l-kelma, għandna x'Alla qal isma, il-kelma tiegħi hija t-tagħlim, it-Tora tiegħi hija t-tagħlim, mela għandna t-tagħlim u għandna x-xhieda. Minnu x-xhieda? L-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu li hemm mal fostna. U Eżajja qed jgħid: Għanna t-talim u għanna x-xida u mimma jieċkrim bħal dan jiswet bħal dawl bla sebħ. Mela dawla ħafna nis li jgħidu isma illu maddix taħt il-liġi talla, illu maddix taħt it-Tora, dawn huma nies skont Eżajja mhux qed ngħidha jien mingħajr dawl. Kollha nafu min hu id-dawl illu. Id-dawl huwa Yeshua il-Messija, dak li ħafna jafuh bħala Ġesu. U Eżajja qed jgħid isma' hekk inti wieħed minn dawk li tgħid li llum m'għadniex taħt il-liġi, inti mhux verament għandek il-liben tal-la lil Yeshua il-Messija tagħna, is-Sit u s-Salvatur tagħna jammar ġo fik. Mhux veru. Dan qed jgħidu Eżajja u mhux jien. Illi ikollok l-Ispirtu Santu fik u ma timxix mal-liġi tal-la, inti m'għandekx il-milja tal-Ispirtu fik. Forsi għandek naqra illi qas qed tħallija tikber ġo fik dik il-fjamma, inti għandek fjamma li m'intix tħallija tikber ġo fik. Illa għaliex għax inti qed mur kontra it-tagħlim ta' dik il-fjamma li għandek ġo fik. L-Ispirtu Santu ġo fik qiegħed hawn biex imexxik fil-liġi kollha tal-la, l-Ispirtu Santu qiegħed biex imexxik fit-Tora u dan aħna narawh mill-Iskritturi li ħanaqraw, imminti minna ħal-oħra qed tgħid isma' aħna m'aħniex taħt il-liġi, aħna llum m'għadniex iżommu s-Sitt Qaddis, illum il-liġi tal-ikelma toċċalina, il-festi tal-la dawk m'għadniex niċċelebrawhom. Qed tmur kontra l-Ispirtu Santu. U għal daqstant mhux veru għandek id-dawl ġo fik, id-dawl li huwa Yeshua il-Messija. Ejja ħalli naraw it-Tora x'inhi? Meta ingħatat it-Tora? It-Tora hija xi ħaġa li Alla ta' 50 jum wara li l-poplu ta' Iżrael, il-poplu Ludi, kien l-ikla tal-Ajt il-Kbir ġewwa l-Eġittu u ħareġ minn ġewwa l-Eġittu. 50 jum wara
alla ta it-tora ta il-liġi lill-bniedem. Ta' il-liġi kif għandu jgħix biex ikun jista' ikun nadif biżejjed biex ikun jista' jsejjaħ l-arus tal-Messija. L-arusa. Aħna bħala knisja suppost li aħna l-arusa tal-Messija. Imma ma tistax tkun arusa tal-Messija u ma timxix warajh, inti ma tistax tgħid jiena parti mill-arusa ta' Yeshua meta inti m'intix timxi fuq dak li Yeshua għallek biex tagħmel. U għallat għana din il-liġi biex nkunu nistgħu nimxu magħha. Nerġa' ngħid din il-liġi ta' 50 jum wara l-poplu ġie meħlus minn l-Eġittu. U allura naraw li il-festa ta' Pentekoste li għalla għalilna biex nżommu hija ċelebrazzjoni ta' meta alla ta' il-liġi lill-bniedem. U din hija l-festa ta' Pentekoste. Festa illi l-Knisja Moderna Amerikana llum minn dik li nissejjaħ mainstream Christianity minn fejn qed joħol ifaqsu ħafna knejjes m'għandhomx iċċelebraw. Mentri aħna nafu fiċ-ċert u ħanaraw anke mill-Iskritturi li għandna illi Yeshua stess qal lid-dixxipli tiegħu lill-apostli tiegħu. Qalhom illi kien ser jibgħat il-wegħda tiegħu. U għallu morru stennu Ġerusalem. U mu għalx ix kien qed jirreferi Yeshua meta għallu morru stennu Ġerusalem. Kien qed jirreferi għal-festa ta' Pentekoste. Dak li ħana raw illum. Imma għaj ħalli nimxu pass ma' l-iskritturi li għanna. Ħalli nkun nistgħu nibnu l-argument tagħna kif suppost. Yeshua qal lid-dixxipli tiegħu f'Luqa 24 vers 49 għallhom hekk. U jiena ara nibgħat fuqkom lil dak li wiegħed missieri. Imma intom iqpaw fil-belt sama Alla jkun libbiskom bil-qawwa tiegħu. Meta qed jidilhom iqpaw fil-belt kien qed jidilhom iqpaw ġu Ġerusalem. Għaliex? Għaliex Yeshua kien jaf li wara t-tluħ fis-sema tiegħu kienet ġejja l-festa ta' Pentekoste. U kien jaf li l-Apostlu u d-dixxipli kienu se jkunu ġu Ġerusalem għax dak kien il-kmandament. Illi f'Pentekoste hija waħda minn dawk it-tlet festi li l-poplu tagħlaq huwa kmandat huwa ordnat biex imur ġewwa Ġerusalem biex iqim il-mulej. Bħalma diġà għednilkom fi programmi oħrajn, dina llum ma tistax issir għaliex m'hemmx tempju. La m'hemmx tempju ma nistgħux immorru Ġerusalem nagħtu qima lill-Alla l-missier. Imma fi żmien Yeshua kienet hemm it-tempju u din il-festa kienet għadha tiġi ċelebrata anke b'dak il-mod. Ma jfissirx li għax m'hemmx it-tempju il-festa ma tiġix iċċelebrata u żgur li niċċelebra meta Alla tani il-liġi biex inkun nista' nkun l-arusa tiegħu. U żgur li naqpa niċċelebra. U għallhom Yeshua għallhom morru stennew fil-belt għax kien jaf li kienu se jkunu Ġerusalem sakemm Alla jibgħat il-weda tijaw fuqkom u jilbiskom bil-qawwa għaliex għax l-Ispirtu Santu nafu illi huwa il-qawwa tagħna li tammar fina. U allura qed naraw issa anke s'issa qed naraw illi l-Apostli u d-Disċipoli anke wara l-mewt ta' Kristu kienu għadhom qed iżommu il-festa ta' Pentekoste. Meta wafqet? Għaliex wafqet? Ir-risposta hi qatt ma wafqet. Pentekoste għad ma waqaf ikun wieħed mill-dawk il-ġranet aħna seħulu mowedin jum appuntat. Jum illi Alla apponta, Alla ħala u għal isma f'dak il-jum ejja u ħax irid niltaqa' magħkom. L-Ispirtu tiegħi jkun hemm. Dak li ġara f'Pentekoste. Allora qed naraw irridu nifhmu għadi, l-Apostlu u d-Dixxipli anke wara l-mewt ta' Kristu Kristu ma qallomx isma' jiena ħammut, ħammur is-sema u tagħtux każ aktar tal-fest issa ma jibgħux jgħoddu. Le, mhux tal li ma baqgħux jgħoddu talli Yeshua użhom biex ikun jista' isseħħ il-weda tal-Alla il-Missier. Kieku uriet Yeshua se tagħhom l-Ispirtu Santu fil-perjodu tal-Ministeru tiegħu, anke qabel miet. Kieku uriet Yeshua se tagħhom l-Ispirtu Santu wara li qam il-mowt
قبل 50 يوم قبل بنتيكوستي. اما لا استنى للابوستلي الديسيبلي يكونوا اتشيلبراو ديك الفستا افوليا كريستو كيميت سبي شيرتيفو الاسبيريتو سانتو. نحسب البونت سيا اتناملو بالزيت وما بيزدوك يوم السوبرفي وما بيزدوك اللي يردو يسابتو ساقا يوم مالال ويجدو احنا اللي ما بدناش تحت الليجي اللي ما يستاوش يفهموا دان الارجومنت. مش ما يستاوش يعرفوا اللي اتنايدو الفاليتا احنا يعرفوا المساج اللي اتنوصلوا احنا هو المساج فيرو اما يقبوا يسابتو ساقا يوم اوفيا انك اللي يتلاو يتلفو البابا احنا بحال ما ديم نايدو احنا ما لنا شيء ديهل من داخل نعملو داك اللي نعملو احنا لا نعملوش باش نتخلصو بحال ما قالنا شو بشينا تايتو بشينا تو احنا وصلوا المساجي تانا باش نفتحوا عينين البوبلو عليك نوصلوا داو المساجي عشان توصلوا الفريتا كلها علاش اش حد يغور ما يستاش يوصل لكم او اللورا اد نراو جرى سا في بنتيكوستي بنتيكوستي الابوستل و الديسيبلي يرشيفاو الاسبيرتو السانتو وش جارة ما ترشيفاو الاسبيرتو السانتو انفتخو لهم عينيهم انفتخو لهم عينيهم عالشيش إسا ستاو يعرفو إسا ستاو يندوناو اللي داك اللي كان مكتوب في التورا داك اللي كان مكتوب في الأول خمس كود باتاموسة دايم كانوا قاتين رفيرو ودايم كانوا قاتين بونتاو لي يشوع إسا اندوناو إسا الاسبيرتو سانتو فاتخلو بعينيهم عليك يشوع قال لهم بالمستا داك اللي انا مكتوبش قال جواني متى يجي يو الاسبيرتو تاع الفاليتا اما الشيكو في الفاليتا كلا وداك اللي جرى في بنتيكوستا المومنت اللي جي الاسبيرتو سانتو انفاتخو لهم عينيهم ونعرفوا اللي لابوستلي الرياليزاو اللي يسا التورا اللي جيتالا كانت اتي بونتا لين يشوع المسيا ما يفسرش اللي ما تعباش تمشي معها انسي اش يسا تفل اتي بونتا لين يشوع اكتر تشتيق للزومة اكتر تهو بياتشي تايت ايفا ين نمشي مع التورا ايفا ين انزوم اللي جيتالا ايفا ين نمشي مع لاشر كماندامنتي مش ما جسام argument stupido li ġib l-Knisja Evangelika hija li tattakka l-Knisja Kattolika u dan nafu għax jiena kont wieħed minn dawk li kont preżenti f'daw programmi fuq stazzjon televiżiv mal-pastor li kien li dak iż-żmien wieħed minn l-argumenti li kien iġib dan il-pastor u anke l-Knisja kollha Evangelika kemm hi li ġib l-argument li l-Knisja Kattolika bidlet ir-raba kmandament. Daqsjak x'fija. Dawk forse bidluħ u qed iżommu l-ħadd flok is-sibt, imma l-Knisja Evangelika tajt lillum il-jum tas-sibt m'għadux qaddis u qas iżommu l-ħadd. Iva laqas jum qaddis m'għandhom issa. Għax jgħidullum kull jum qaddis, le. Alla ta' struzzjonijiet ta' kif għandek iżomm il-jum qaddis. Hemm struzzjonijiet. U ma tistax tmur kontrihom, ma tistax tinnegom, issa ma tistax tajt li trid inti biex iżomm l-argument tiegħek alla ta' struzzjonijiet kif is-sibt għandu jinżamm qaddis. U għalhekk ma jerġiex l-argument li kull jum issa huwa jum qaddis. No, mhux veru. Imma qiegħ inkomplu bil-programm tal-lum. Qed taraw li nfetħulhom għajnejhom. U kien l-Ispirtu Santu illi fetħilhom għajnejhom. U dan għajurika maħna għandna bżonn l-Ispirtu Santu f'ħajjitna sabiex jurina l-verità. U għalhekk qed ngħid jekk inti għadek minn tixtaċċetta u temmen li t-tora l-ewwel ħames kolba ta' Mosè huma l-liġi tagħha li llum irdu nżommu, inti mhux veru għandek l-Ispirtu Santu fik. Tista' mhux tixxejtja taħt il-pulti, tista' mhux taqa' mal-art u toqgħod tisterreb b'ħasrib illa għaliex m'intix ħadd jikkonvinċini li inti għandek l-Ispirtu Santu fik. Jekk inti m'intix timxi mal-liġi tagħha kollha. Għandek biċċa Spiritu Santu, ma m'għandekx il-milja tal-Spiritu Santu. Kieku għandek il-milja tal-Spiritu Santu tirrealizza u tinduna kemm it-tora il-liġi tagħha għadha tot sal-lum. Għad irridu nimxuha anke illum.
għanna programmi fuq dak l-affarijiet li qed jiġu llum ilaliex għax in-nies mhux qed jimxu mal-kelma tal-Alla, mal-liġi tal-Alla, ma dik il-liġi l-Alla tal-Mosè, ma dak nħallu għal programmi li ħanibnu wara li nispiċċaw din is-sensiela. Kif qed ngħidu ħbibtej, ma tistax tisseparhom, ma tistax tiddivorzja il-liġi tal-Alla u l-Ispirtu Santu. Il-moment li tifridhom m'għandek xejn. M'għandek xejn, il-liġi waħda mhix ħassalfak. Jekk inti tajt li inti Kristjan, imma ma timxiex ma l-liġi tal-Alla, le, ma tistax issalva. Din ngħidha bir-responsabilità kollha. Ma tistax tgħid jien Kristjan u tikser il-liġi kuljum għax ma tridx iż-żomma. Li tiżbalja u tindem nifhimha, imma li teqba' twerbes rasek, li teqba' sabba saqaj u teqba' tidneb sibt wara sibt, ikla wara ikla, staġun wara staġun permezz tal-festi, teqba' tagħmel dejjem l-istess nub. Għallu ma jistax jaħfillek. Mer skuza, għed tisimaw għal verita. Ejja, għan komplu. Għalix għanna bżon l-Ispirtu Santu fħajjitna. Għax palma diġa rajna u għal l-Ispirtu Santu li jigwidana fil-verita kolla. Nerġaw naqraħu, ġwanni. Kapitlu 16 din id-darba ħana għala wara. Vers 13. Meta jġiju l-Ispirtu tal-verita, jti referi għal l-Ispirtu Santu, iwassalkom għal-verità kollha, għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu, imma jgħid dak li jisma. U jħabrilkom il-ġejjieni kemm qed ngħidu affarijiet kbar hawnhekk. Mela ejja ħnibdew, ħalli nkissru biċċa biċċa din l-iskrittura u naraw x'qed tgħid. Ma jgħid xejn minn tiegħu, għaliex għax l-Ispirtu Santu li l-ek se jgħajlek dejjem dak li sema. Issa, ħan saqsik mistoqsija, jiena risposta nafa. Imma irrispondi għanti, kun ġenwin inti, u irrispondi għanki f'qalbek. Jekk l-Ispirtu Santu fis-sema kien jisma l-Alla jgħid li l-liġi tiegħu hija għal dejjem, u allura il-jum tas-sibt u qaddis għal dejjem, kif jista' jkun l-Ispirtu Santu illum qed jgħidlek illi l-jum tas-sibt m'għadux qaddis. Forsi tgħidlex illumek qed jisma' fis-sema. Tinsiex x'jgħid f'Malakija l-Mulej, jien ma nitbiddilx dak li qal 4,000 sena ilu. Minn fuq il-Muntanja Sinaj meta ta' il-liġi f'Pentekoste huwa l-istess ħaġa li Alla għadu qed jgħid illum. Mela dik il-ħaġa li kien sema l-Ispirtu Santu dak iż-żmien hija l-istess ħaġa li l-Ispirtu Santu qiegħed jisma' llum. U jekk l-Ispirtu Santu lilek qed jgħidlek sabiex inti ma żżomx is-sibt qaddis u li tista' tkun kollox u li l-festi tal-Mulej m'hemmx għal fejn żżomhom, iċċekkja ħabib tiegħi x'ispirtu għandek ġo fik, x'ispirtu qed ipoġġilek ġo fik minn qed ipoġġi idejh fuqek. Tu attenti ħbib tiegħi. Mhux il-kliem sabiħ. Mhux it-teatrini u s-sfin fuq il-park. Mhux it-twerżi u l-ajjat li jibnilek il-fidi, imma huwa l-Ispirtu Santu. U lilu tittisma'. U l-Ispirtu Santu qatt mhux se jgħidlek kelma differenti minn dak li sema fis-sema. U żgur li l-Ispirtu Santu fis-sema dejjem sema illi aħna irdu nimxu mal-liġi ta' Alla l-Missier, dik il-liġi li Alla ta' l-Mosè. Eja nkomplu. Xi ħaġa interessanti illi ta' min wieħed jaħseb fuqha għax hija kotazzjoni sabiħa hija din. Jekk l-Ispirtu huwa l-gwida bħalma qed naqraw. L-Ispirtu jigwidana fil-verità. Jekk l-Ispirtu Santu huwa l-gwida, it-Torah, il-liġi tal-Alla, il-kelma tal-Alla, il-kmandamenti tal-Alla, it-Torah hija l-boxla. Jekk l-Ispirtu Santu huwa l-gwida tal-Alla, it-Torah hija l-boxla. X'inhi boxla? Forsi hawn nisibha bħala kumpass. Boxla hija strument li jintuża sabiex ninnafikaw, insibu l-pożizzjoni tagħna fid-dinja fejn qegħdin. Jekk inti qed tkun taf fejn tinsab fid-dinja bejn boxla u torik. Jekk inti suppost trid timxi lejn in-naħa tal-vant u ma tafx fejn hu l-vant, il-boxla timmarkalek fejn hu l-vant,
فين نون اوف سينار فين ترامونتانا والمايسترا ياك الاسبيرتو السانتو هو الغويدا التورا هي البوشلا تانا وكل تاهبي بتاعي يجو مومنتي في الحياة ودا نفوه ما نستوش نيدو لي مش فيرو يجو مومنتي في الحياة في خافنا يكونوا متلوفا خافنا دو من بريودي في الحياة اللي ما يبقوش افوكاتي فوق داك اللي اتيامنو كيف سر نعملو بيش نسيبو تلق الورا انا بزون البوشلا għanna bżon il-kumpass u l-Ispirtu Santu u l-Ispirtu Santu jek se jgwidak għal xawn miktub għaw xawn miktub fit-Tora xawn miktub fl-ewwel ħames kotba ta' Mosè u anke l-kumplament għaliex il-kumplament tal-kotba l-oħra kollha issostnu dak li għalla għal l-Mosè. Kolla jisostnu il-Tora, kolla jisostnu il-liġi ta' għalla. Lebda għahet ninnom majmur kontra dak li għem miktub fil-liġi ta' għalla. U għallura għetnajdu li il-Tora hija l-kumpass, il-Tora hija l-kumpass. U l-Ispirtu Santu huwa dak li għenna biex nimxu il-mixja ta' għalla. Tinsawx, illi din il-liġi għalla permezz tagħha lill-poplu għallu inti ħakun poplu ħieles għax timxi ma' din il-liġi. Mela duħilex minn skjavitu dan il-poplu, duħilex minn ġol Eġittu fej kien skjav. U għalla taħ liġi sabiex ikun jista' jimxi magħha u permezz tagħha jkun ħieles. U mbagħad jiġu illum daw il-ħafna għalliema li nidulu maħna tal-mainstream Christianity kne jesma mibnijin u mamur inġu għal-Amerika illi għedu l-ek jisma u li għam għandekx bżonna dik mad nix taħt għallum nerġanajt talmu d-disċernu u tolbu għad-disċernu tal-Ispirtu Santu ħajrikom u il-fej tridu timxu il-min tridu tissimaw u il-min tridu temnu il-differenza bej il-Kristjani u l-Kristjani lu tan se jħulhom hekk hija li l-Kristjani jgħidu sma aħna m'għandniex għalfejn nimxu mat-Tora u l-Messjaniċi lut aħna ngħidu li sma iva il-mur fatt li inti għandek il-Krist li jgħixġu fik għax Krist li jgħixġu fik għax l-Ispirtu Santu jagħmal fik inti tittimxi mat-Tora mal-liġi ta' Alla dik hija d-differenza. Jekk inti għadek qed tagħmel id-dnub, saqsi lilek innifsek, hekkux verament għandek il-jaxuwa jamma ġofik. U allura kif se nkunu nafu issa min għandu raġun? Daw li qed jgħidu l-liġi m'għadniex taħta, daw li għajdu l-liġi spiċċat, daw li għajdu li r-raba kmandament matux jgħod, daw li għajdu li nistgħu nieklu kollox. Jew inkella dawk li għajdu sma, aħna għadna taħt il-liġi, issib ta' tiridu nżommu ħaddis u rridu noqogħdu attenti li ma niklux il-laħam illi huwa maħmuġ u alla qal mhux ikel għalina. Il-min ħanaqdu nemnu, fej ħanfittxu biex inkunu nistgħu nafu min qed jgħid il-verità. Min għandu raġun? U biex nirrispondu din il-mistoqsija, irridu bil-fors infittxu fil-kelma tal-Alla. Fil-liġi tiegħu, fit-Tora. Imma biex ma reġux akkużati illi aħna nitkellmu biss fuq it-Testament l-Antik għax hawn min meta jibri taqarraq bin-nies li jkollu quddiemu jgħidu għax daw testament antik biss jitkellmu, ħanġibu l-prova tagħna ta' kemm il-kelma tal-Alla fit-Testament l-Antik hija il-kelma li rridu nimxu fuqha, il-prova tagħna ħanġibuha mit-Testament il-ġdid. Anzi ħan tkellmu fuq Pawlu li huwa l-ikbar teologu li għandha l-Knisja. U rridu noqogħdu attenti. Issa ma noqogħdux nġibu l-argumenti biex inwaqqgħu dak li qed jgħid Pawlu għax ma jaqbilx għal widnejna, bħalma ħafna jagħmlu. Imma biex inkomplu bil-programm tagħna ejja mmorru għall-ewwel skrittura. L-ewwel skrittura li nħu pjaċir naqra x'hija marbuta anke mal titlu ta' dan il-programm. Il-programm tagħna jismu hemm miktub għax aħna nirriferu fuq x'hemm miktub fil-kelma tagħna. Marru miegħi fil-ktieb tal-Atti kapitlu 17 ħanaraw versi 10 u 11. Minnu fih bil-lejl l-aħwa qabdu it-triq lil Pawlu u l-Sila
għal-berija. Kif waslu hemm, baqgħu sejrin lejn is-sinagoga tal-Lut. Dawn il-Lut kienu nies ta' kbira aktar minn dawn ta' Tessalonika. Huma laqgħu il-kelma bil-ħeġġa u kull jum bdew qalbu l-iskrittura biex jaraw jekk dak li semgħu kienx minnu. Mela, x'inhi l-istampa hawnhekk? L-istampa hija li Pawlu Sila intbagħtu Berja biex imorru jxandru l-kelma tagħha, sabu nies li kienu Lut, jiġifieri nies li kienu jimxu mat-tora mal-liġi tagħha, u Pawlu beda jispjegalhom u beda jgħallimhom kif it-tora issa tipponta lejn Jexua. U apparti li issa qed jimxu mat-tora jridu wkoll jemnu li Jexua huwa l-Messija s-Sid u s-Salvatur tagħhom. U dawn x'kienu jagħmlu biex jaraw li Pawlu qed jgħid il-verità? Ta' kuljum kienu jqalbu l-iskrittura. X'i skrittura hi? X'i skrittura kellhom dawn in-nies? Saqsu din il-mistoqsija lilkom infushom. Daw kellhom il-Vanġelu ta' Mattew u ta' Mark u ta' Luqa u ta' Ġwanni? Le, kienu għadhom qed jinkitbu. Daw kellhom l-ittri ta' Pawlu, le, kien għadhom qasbada jiktibhom. Daw kellhom l-ittri ta' Pietru, ta' Ġwanni u ta' Ġagbu, le, kienu doqqas huma miktubin. Mela x'inhi l-iskrittura li daw bdew ifittxu fiha biex jaraw Pawlu u x'jgħid il-verità jew le? Kienu qed ifittxu fit-tora. Kienu qed ifittxu fil-kotba li kellhom l-ewwel ħames kotba ta' Mosè u il-profeti. Allura issa nitkellmu anke fuq it-Testament l-Antik kollu, it-Tanakh. Fuq dak kienu qed ifittxu. U żgur li fil-kelma tagħha ma kinux se jsibu li jistgħu jiklu kollox, bħalma ħafna jgħidu li Pawlu qal lilna, Pawlu qal lilna nistgħu niklu kollox. Le, Pawlu kien qed jgħallem minn fuq it-tora, ma setax jgħid nistgħu niklu kollox. Kieku kienu joqtluh. Eja nkomplu. Għax daqshekk hija importanti l-kelma tagħha li naħbib tiegħi ta'. Daqshekk hija importanti. Palma qed nagħtilkom, hija l-kumpass, hija l-boxra, hija dik li għandna bżonn f'ħajjitna biex inkunu nistgħu nimxu din il-mixja. Ma nistgħux inżommu l-liġi tagħha mingħajr il-qawwa tal-Ispirtu Santu fina. Qed ngħid ħafna affarijiet li m'għandix ċans noqgħod nidħol fihom, dawn huma affarijiet li nistgħu nagħmlu programmi fuqhom minn quddiem. Għalhekk Alla tagħna l-Ispirtu Santu biex jgħinna nimxu din il-mixja. Jara għaliex? Jara li xaf li fil-ġisem il-bniedem huwa dajjef u jaqa' malajr. U għalhekk għażilli hemm marfin Alla. Imma inti ma tistax tgħid jiena li tnimxi dritt u minn naħa l-oħra il-bastun li Alla qed itik tarmi għax tgħidha m'għadux tajjeb. Il-boxla, il-kumpass hija dik li għandna bżonn għad-direzzjoni f'ħajjitna. It-tora! Ħafna jagħmlu bil-maqlub. Ħafna jagħmlu bil-maqlub. Ħanġibu xi eżempju. Per eżempju, x'tagħmel inti jekk tinqabad f'nofs imkien, f'nofs deżert, kif se ssibha t-triq tiegħek? Anzi isma' li aħna m'għandniex deżert, ejja ħanġibu eżempju. Ejn ngħidu jagħmel terremot. U jiġġarraf ħall-qormi u ma jaqgħu ġebla fuq ġebla. U inti titmur buġibba jew titmur il-belt. Imma l-fatt illi ma ċen toroq għax kollox waqa, kif se ssibha triq tiegħek? Taf il-post li ma laħaqjat u għandek il-boxla u l-boxla timmarkalek il-fejn trid tmur. Jiġifieri anke jekk ħall-qolmi jiġġarraf, anke jekk qed timxi u jekk qed issuq, xorta mal-liġi tittimxi biex tasal fid-destinazzjoni tiegħek. Ejja ngħidu qed issuq ġu ħall-qormi li huwa mġarraf. Allura għax ħall-qormi huwa mġarraf inti għaddej bil-karozza hemm stop sign ma taqafx. Mela f'Malta inti biss għandek karozza, forsi hemm triq oħra illi ġiha karozza oħra minna. Jekk it-tnejn intom x'ħad jifqu ħassilu parti mit-tifrik u t-tifriq u d-distruzzjoni li għagħu ħall-qormi. Ma l-liġi xorta tittimxi dejjem.
biex kun tista' ssib triqtek u biex timxi dritt dejjem tittimxi mal-liġi ta' Alla. Ejja ħankomplu. X'inhu xogħol l-Ispirtu Santu? Li jtik il-verità, taf jiġifieri jtik il-verità, illi joħorġok minn ġol knisja b'talim pagan jew b'talim falz u jibda jmexxik fil-kelma ta' Alla. Bħal ma għamel ma' ħafna minna, aħna l-grupp ta' Malta Messjanika ħarġna mit-talim falz li konna qed niġu malma, li kollha qed niġu imbella jbellawna. Ħarġna minna l-Ispirtu Santu u llum huwa l-Ispirtu Santu li qed imexxina fi triq tiegħu permezz tat-Tora, permezz tal-istudju, tat-talb u tas-sawm. Nersqu aktar lejn Alla u aktar ma tersaq lejn Alla, Alla aktar jersaq lejk u jkellmek u jmexxik u jurik il-verità. Allum għan nifquwa. Inkomplu il-programm tagħna darb'oħra għan nitkellmu issa x'inhi il-verità. Għax jekk l-Ispirtu Santu ħajmexxina fil-verità rridu nkunu nafu l-verità. U x'inhi l-verità mhux aħna rridu ngħidu rridu naraw il-kelma tagħha għalx x'ti referi li hija il-verità. U l-moment li nkunu nafu x'inhi l-verità, allur issa nistgħu nindunaw l-Ispirtu Santu lejn xiex qed imexxina. U mbagħad inkunu kapaċi niddixxernu jekk u l-għażla hija f'idejna. U aħna rridu naslu isma' irridu nimxu m'hekk li qed irid jgħid l-Ispirtu Santu jew inkella rid neqbal nisma' x'qed jgħid l-għallim tiegħi. U nsegwu l-għallim tiegħi. Ftakru li fil-jum tal-ġudizzju ħadkunu waħidkom quddiem Alla. Ħadkunu inti bħalma ħankun jien Alla u dik l-arka tal-patt li ġo fiha hemm il-kmandamenti. U fuq dawk se jiġġudikana l-mulej. Kem ksirt minn dawk? Kem ħajdilna? Imma tilkom jien, żomm is-sibt qaddis, ma raħ miktub ir-raba kmandament. Għaliex bajt is-sabbat sajk? Għaliex bajt tistupervja u tgħid lej s-sibt issa mhux qaddis? Itlaq minn quddiemi, ma nafekx inti li ma mxejtx mal-liġi tiegħi. Hekk ħajdilhom ħafna il-mulej. Ħbibtiegħi ħani qafaw, inħeġġiġkom sabiex tkomplu tisimgħu din is-sensiela ta' programmi meta jiġi l-Ispirtu tal-Verità għax hija sabiħa interessanti. U tibnikom u tressaqkom lill-verità. Sakemm nerġgħu niltaqgħu fi programm ieħor fi semsħabi ta' Malta Messjanika insemmilkom. Shalom!